Għattini darba f'jumejn mijiet ta' nies reġgħu nġabru quddiem Kastilja fil-Belt Valletta biex jitolbu li tintrefa' r-responsabbilta politika fid-dawl tal-iżviluppi li seħħew f'pajjiżna fl-aħħar sigħat. Il-protesta tal-ġimgħa filgħaxija ssejħet minn diversi għaqdiet li stiednu lin-nies biex jattendu jsemmaw leħinhom kontra ir-renju tal-korruzzjoni. Dawk preżenti deru jġorru b'nadar ta' Malta u oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Il-gruppi tas soċjetà ċivili tkellmu dwar ir-rabja tal-poplu u qalu li n-nies huma rrabjati bis-sens ta' impunità li qed jinħass u bl-abbuż tal-poter li qed jeżerċita il-Prim Ministru. Il-kelliema fakru li Muscat baqa' jipproteġi lil sħabu, il-Chief of Staff Keith Schembri u l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. Huma appellaw lill-parlamentari kollha biex jagħmlu dak li wedu li jagħmlu meta ħadu l-ġurament tal-ħatra u jifqu jagħtu xtur dawk kollha li qed jaħdmu kontra l-interess veru tal-Maltin. Diversi wkoll kienu l-appelli biex jitwarbu minnu fih Keith Schembri u Konrad Mizzi kif ukoll istqarrijiet li l-pożizzjoni tal-Prim Ministru m'għadix tenibbli aktar u aktar wara l-iżviluppi tal-aħħar sigħat fejn ġie arrestat Jorgen Fenek allegatament brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Preżenti għal protesta kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien ma' uffiċjali oħra tal-partit. Din hija protesta tan-nies, din hija qajta tan-nies, din hija karba tan-nies, dan huwa l-għadab tan-nies għal pajjiż maħkum mhux minn politiċi, mhux minn partit, imma minn ftit persuni illi irmew il-valuri ta' dak li huwa l-partit tagħhom, irmew il-valuri tal-politika u ħatfu biss il-poter f'idejhom għall-iskopijiet tal-ftit. Kristin Mamo, Net News.